Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Wara ġurnata skola jew xogħol huwa tajjeb li jkollna ftit ħin liberu biex nistrieħu ftit. Jeżistu ħafna tipi ta' passatempi li nistgħu nippratikaw waqt dan il-ħin liberu. U mhux kulħadd jogħġbu l-istess passatemp. Hawn min jipprattika xi sport. Jew jitgħallem il-mużika. Jew l-arti. U ħafna tipi ta' attivitajiet oħra li jistgħu jgħinuna niżviluppaw it-talenti tagħna. U inti xi tħobb tagħmel fil-ħin liberu tiegħek? Lil Żiżi qed iċemplilha xi ħadd. Min jaf min? Lil Żiżi qed iċemplula sħabha biex jistidnuha biex toħroġ tiltaqa' magħhom għal-logħba ballun u ftit eżerċizzju. Sew tagħmlu tilagħbu ftit bil-ballun la ħareġ temp sabiħ? Qabel jibdew jilagħbu, Żiżi tgħidilhom li tajjeb li jagħmlu ftit eżerċizzju ħafif. Isa, kollha f'daqqa. 1, 2, 3. Proset ħej! Kika m'għandix aptit tilgħab bil-ballun u minflok se tagħmel ftit eżerċizzju differenti. Se toqgħod taqbes il-ħabel. Nistgħu nibdew nilagħbu. Żiżi u sħabha ejjew jilagħbu bil-ballun u se jifqu jistrieħu ftit. Il-aħwa kemm ħarġilkom għaraq, ġrejtu mhux ħażin wara l-ballun? Baba qed qasmilhom ftit ilma għax importanti ħafna li waqt il-logħob u l-eżerċizzju nixorbu l-ilma spiss biex inżommu f'saħħitna. Issa Żiżi u sħabha qed jiddeċiedu li jmorru mixja fil-kampanja. Mixja fil-kampanja tagħmlilna ħafna ġid għal saħħitna. Inkunu qed niċċaqalqu nżommu attivi u nkunu qed ingawdu id-natura wkoll. Tafu x'inħobb nagħmel l-aktar fil-ħin liberu tiegħi? Inħobb inżomm ruħi attiv u nagħmel tipi ta' sport differenti. L-isport favorit tiegħi huwa il-futbol u bekk ikolli bżonn nitrenja ħafna. U tafu x'ikollok bżonn biex tilgħab il-futbol? Barra li jrid ikollok membri fit-tim u avversarji ma' min tilgħab. Irid ikollok ukoll ballun u żewġ lasti fejn it-timijiet ikunu jistgħu jiskurjaw. Ma tantx nieħu gost meta t-tim avversarju jiskurja. Ma m'hemmx tagħmel l-aqwa li nieħu gost u nkun qed inżomm ruħi attiv. Ejja jipprattika l-isport ta' tennis u bekk juża ballun żgħir bħal dan u rakketta bħal din. U tiftakru dan is-simbolu li fih 5 kuluri? Dawn il-5 kuluri jirrappreżentaw 5 partijiet minn madwar id-dinja. Dan hu s-simbolu ta' l-Olimpjadi u kull 4 snin ħafna atleti minn madwar id-dinja jipparteċipaw f'kompetizzjonijiet tal-isport. Dawn l-atleti jgħaddu ħafna mill-ħin tagħhom jitrenjaw sabiex ikunu jistgħu jiksbu riżultat tajjeb. U int tħobb tipprattika xi sport? U li ma hu l-favorit tiegħek? Jien naf il-futbol, l-għawm, l-atletika, il-ġinnastika jew xi tip ta' sport ieħor. L-isport jgħinna nżommu attivi u b'saħħitna. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum